Ara minna. Il-mami batitlek torta tal-qaraħmar nan. Mal-qaraħmar tiegħek nan. Daqxej l-arinċ masur. Tajt wissa. Frisk. Laqas kont tarafti. Baqqa ġdida jew. Ejja nan. Il-ġimgħa l-oħra daħħalta. Ma nafx għadlek xil-mami. Bdejt naħdem ma tal-gaming. Paga tal-ġenne, bil-breakfast, lunch u dinner ix-xogħol, ġim xejn. Ġis, hej. Imma naħseb qed iġġemma xi naqra wkoll u xek. Bħalissa nix-xagħla rrid. Ines ninni talab mant il-mami u ħassart minn mowin. Fl-aħħar ġietni waħda tajba u għandu bżonn nimberba. Ekku, kollox irid ikun. Imma jekk ikollok baġit tajjeb, tkun tista' tberba. Lol, mela jena xi ministru jew. X'ministru ħallik. Murarak. Ħanurek xi ħaġa. Nagħmlu mod li taqla 1000 fix-xahar tajjeb taqbad daqshekk. Trid tikkalkula l-ispejjeż li jkollok matul dak ix-xahar. Naf, loan, karozza, fuel. Affarijiet bħal dawn. Ħruġ, ħwejjeġ, mobile, internet, snacks. Mhux hekk. Nżidu 15% fuq kollox, ħalli nkunu kaverjati. Issa l-importanti ma trix taqbes 60% tal-inkam tiegħek. Kemm taħseb li għandi paga? Naqbiżhom u kif? Irridu nadattaw l-istil tal-ħajja skont tidħul, ma tibżax. Tidra. Jekk ikollok baġit tajjeb, jgħinek dak. Mela qed ngħidu l-40% l-oħra, in-nofs tagħhom trid tfaddalhom. Tinvestihom. Short, medium jew long term. Stocks u hekk. Aħjar jekk tieħu parir, ma taffiċ waħdek fuq dawn l-affarijiet. Imma importanti illi taħseb għal qudiem. Għax ma tistax tgħid x'inqala, jina forsi xi loan għal dar ġdida, xi safra jew karozza ġdida wkoll, jew meta tirtira. Mel Marelli, baqali biex nirtira. Ja naf baqalek, imma iktar ma tibda kmieni, iktar ikollok serħan tal-moħħ. Alla ħares ma faddal nissew meta mardet in-nanna miskina. Imma għandek dawk l-20% l-oħra, dawk berbaqhom kif trid, guilt free. Ara, tidħol din il-website. Jamma.gov.mt. Li tagħmel illum isawwar dak li jiġri għada. Informa ruħek, ippjana, hu azzjoni